Biex intejbu l-governanza għandna bżonn nassiguraw li l-flus tagħna qegħdin jintefqu sew. Dikjarazzjoni li waslet mill-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb f'intervista li saritlu waqt il-programm Net Live. Huwa qal li r-rapport bl-isem ta' Public Procurement Reform li qed ikun propost mill-Kamra tal-Kummerċ jintroduċi 36 riforma blan li tittejjeb il-governanza fil-Gżejjer Maltin. Aħna bħala Kamra tal-Kummerċ għadna numru ta' esperti, numru ta' ħassieba u għadna kieku aħna kiena nagħtu parir ta' x'inhu huma dawk il-prioritajiet li għandhom iżiru fil-pajjiż biex nimprovjaw il-governanza tajba biex inkunu ċerti li kollox ikun eku, kollox ikun fair u l-affarijiet li konna għaddej minnhom dak iż-żmien nindirizzawhom. F'dawn is-36 riforma il-Kamra tal-Kummerċ tat importanza partikolari għat tenders mogħtija mill-Gvern blan li din is-sistema tkun waħda aktar trasparenti. David Xwiereb kompla biex jgħid li fis-sistema ta' tendering għandha tiġi introdotta wkoll sistema ta' blacklisting. Dwar il-pandemija tal-Covid, David Xwiereb stqar li l-Kamra tal-Kummerċ ma kienx sorpriża bl-aħħar żviluppi. Kif ta' kuljum pajjiżna qed jirreġistra numru kbir ta' każi ġodda pożittivi. Xwiereb kompla biex jgħid li hekk kif resqin għal vaganzi tal-Karnival, il-poplu għandu joqgħod attent sabiex ma jerġax jiġri kif ġara wara l-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena. L-ara ġista jiġri huwa meta naraw xaq dawl u ngħidu mela stanna d-dawl. Għax ir-realtà hija għandna tanel, nimxu lejn id-dawl, ovvjament f'direzzjoni tajba, u taf x'inhu r-riskju u għalhekk tkellimna kif tkellimna anke aħna bħala Kamra tal-Kummerċ li jekk niġru żejjed nitgerbu u nagħmlu aktar ħsara milli ġid. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ saħaq li jekk il-pubbliku jonqos milli jkun responsabbli u jsegwi l-miżuri ta' mitigazzjoni, il-possibilità ta' curfew ma tibqax għażla iżda ssir neċessità u jekk dan iseħħ apparti li jistgħu jintilfu iktar ħajjiet l-ekonomija sedmati u se tkompli tmur lura.